X'jiġralek kif għedtlek li jimpjanta bdejt tiskanta u għal ftit ma bdejx tkanta u s-santa. Jaqgħu qed tifhem li jiena pjanta li se twaqqa xi bini antik biex floku nibnu butik. Jaqgħu qed tifhem li jimpjanta li pinġa l-perit biex iżid aktar konkret. Jaqgħu qed tifhem li jimpjanta li se żżid il-bini u żżid il-faqar. Le ja ħasra, jiena pjanta, jien widnet il-baħar, jiena pjanta inkwetata, għalikom mhux għalija, għax tibqgħu tażlu s-siment minflok il-ħamrija, imlejtu Malta bini, fin-nord u anka fis-sawt. Għalija mhix problema, jien nikber anka f'roundabout, għax jiena nikber fuq blata, nixxabbat mal-oljiet. Kont nikber ġo dik l-għalqa li saret flezzijiet. Nixxettel ma xi knisja, nixxettel ma xi skola, bejnietna nisbieħ ħafna x'in nagħmel fjuri vjola. Jiena pjanta u pjanta speċjali, tant li għamluni il-pjanta nazzjonali. U anka ddejtu liġi sabiex tipproteġuni. Nixtieq li nistidinkom biex issiru aktar tafuni, widnet il-baħar jgħiduli u Crossifilius bl-Ingliż. Jekk issiru tafu għala jisimni hekk, ibatu għajduli please.